Ministri Ewropej għarfu l-passi kbar li l-Gvern qed jieħu biex isegwi regoli Ewropej dwar tkabbir ekonomiku u stabilità. L-attitudni pożittiva lejn Malta ħarġet ċara waqt laqgħa fost pajjiżi li ħadnu l-munita Ewro fi Brussell, fejn ġew diskussi l-pjanijiet finanzjarji tal-pajjiżi għas-sena d-dieħla. Ministri tal-Finanzi deskrivew il-koordinament bejn il-pajjiżi li ħadnu l-Ewro bħala wieħed storiku. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna ddiskuta l-fatt li l-previżjoni tal-Gvern dwar id-deficit ta' pajjiżna ma qablitx ma' tbassir tal-Kummissjoni Ewropea, b'mod partikolari dwar it-tassazzjoni indiretta. Żied jgħid li l-Gvern huwa aktar ottimist li jwettaq dak li wiegħed fis-settur finanzjarju, għal kontrarju tal-impressjoni li għandha l-Kummissjoni Ewropea mill-osservazzjonijiet li għamlet fis-snin illi għaddew. Aħna ġejna magħżula u fil-rapport ħareġ hekk illi Malta diġà ħadet azzjoni neċessarja biex dana jitwettaq għall-sena d-dieħla. Ġifieri aħna sodisfatti ħafna bil-exchange of views li kellna f'dan il-meeting u wkoll dana ġie rifless fir-rapport li hu favorevoli għall-azzjoni li qiegħda tieħu fil-baġit li għadna kemm approvajna fil-Parlament li sejrin fid-direzzjoni tajba u ħadna dawk il-miżuri pożittivi li kienu mixtieqa minna. Il-Ministru Cicluna informa lil ministri oħra dwar il-miżuri li qed jieħu l-Gvern Malti biex jikkonsolida s-sitwazzjoni fiskali. Il-miżuri li qed jieħu l-Gvern flimkien ma' tfassil ta' baġit għaqli u l-fiduċja tal-Kummissjoni Ewropea għandu jawgura tajjeb għad-direzzjoni li qed jieħu pajjiżna.